Appena spiċċat il-preżentazzjoni tal-budget tal-2026, diversi msieħba soċjali taw l-ewwel reazzjonijiet tagħhom, fejn il-koll kienu kollha tal-fema li dan kien mimli miżuri li se jħallu impatt pożittiv fuq il-familji Maltin u Għawċin kif ukoll in-negozji f'pajjiżna. Ewlenin fosthom kien hemm il-kummenti lis segretarju ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja tal-One News u sostna li dan il-budget u eżempju ċar ta' kif għandu jkun budget nazzjonali sura li permezz ta' tkabbir ekonomiku u laqal tal-gvern isostni lil poplu. Sejħu budget b'impenn akbar lejn il-familji u l-ġenerazzjonijiet futuri. Qed jgħin u jsostni lil firxa sħiħa fis-soċjetà tagħna qed jindirizza l-problema u l-isfida li għandna tad-demografija fil-waqt li ikompli jniedi miżuri ġodda biex jwieżen il-tkabbir ekonomiku f'diversi postijiet tax-xogħol. Fil-fema tagħha l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem l-emmi il-budget u pożittiv ħafna fejn l-investimenti li qed jagħmel, il-Gvern qed jindokra l-bżonnijiet soċjali tal-familji u jimbotta trasformazzjoni ekonomika b'konformità biex tilqa' l-isfidi li qed jiffaċċja l-pajjiż. Raw ukoll il-futur tal-ekonomija biex jagħmilha future proof u tgħin biex isiru l-investimenti li hemm bżonn li jsiru fil-pajjiż u fl-intrapriżi fil-futur bħall-automation, bħall-AI, bħall-digitalization biex daw ikun jistgħu jilqgħu l-isfidi kemm preżenti kif ukoll ta' għada. Il-Forum Unions Maltin laqgħu wkoll b'sodisfazzjoni l-miżuri estiżi fil-budget 2026, anke fil-ħtieġa li jiġu introdotti inizjattivi konkreti biex jitjib il-bilanċ bejn il-ħajja personali u x-xogħol tal-ħaddiema. Sa dan it-tant il-Kamra tan-Negozji Żaru Medji laqat il-budget u qalet li dan se jkun qed jassisti lin-negozji biex jikbru u jibqgħu kompetittivi. Il-President tagħha Paula Bella tenna magħna li fost il-miżuri li se jagħmlu hemm it-titjib fl-iskema tal-Micro Invest, iż-żieda fl-appoġġ tad-diġitalizzazzjoni u l-inċentiv biex jinvestu fir-riċerka u l-iżvilupp. Aħna bħala budget rajna tajjeb, ovvjament il-budget qed jindirizza li n-negozji żaru medji jibqgħu kompetittivi u jkabru. Kevin Rapinett mill-Kamra tal-Kummerċ laqab mod pożittiv il-fatt li l-budget ifoka fuq il-familji, bir-riżultat li dawn se jkollhom aktar flus f'idejhom u dan flimkien mal-assistenza soċjali lil pensjonanti u l-persuni vulnerabbli. Miżura illi fl-aspett fiskali tagħha se tkun miżura illi se tħalli aktar flus fil-idejn, iktar flus fil-bwiet tal-poplu Malti allura għandu aktar xonfo. Leon Ketkuti, kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, laqa l-proposta tal-Gvern li l-iskema ta' tnaqqis tal-boll għal first time buyers mhux se tibqa' tiġi estiża kull sena, iżda minflok se ssir parti mill-liġi u tiġi permanenti. L-affordabilità u l-kontribut illi għandna bżonn nagħtu lil dik is-settur u dik il-faxxa ta' nies hija importanti ħafna u nemmen li dan nistgħu nagħmluh purament minħabba l-ekonomija li tkompli tikber. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti Tony Zara għall il-fatt li hu ċar li l-ekonomija ta' pajjiżna hi waħda b'saħħitha iwassal biex il-ġid ikun jista' jinfirex u jitqassam bl-aħjar mod u ġust. ċara illi meta l-ekonomija tkun tajba allura ikun hemm minn fejn wieħed jista' iqassam u hekk qed jiġri llum. Matthew Paċ, is-segretarju tal-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Catering, tenna li dan hu budget b'saħħtu li qed jiffoka fuq il-familji Maltin fejn se jgawdu b'aktar flus fil-but. Wieħed ħarsej il-budget u aspett pożittiv li ħalli ta' disposable income flus fil-but l-aħħar mill-aħħar dak li huwa klient tagħna teknikament il-Malti. F'reazzjoni għal miżuri relatati mal-edukazzjoni fejn l-istudenti Għawċin li qed jistudjaw f'Malta se jieħdu 280 euro qotja fix-xahar, il-Kamra tal-Kummerċ Għawċija saħqet li miżuri bħal dawn itaffu kemm l-ispejjeż tagħhom kif ukoll tal-ġenituri tagħhom. Kienu minħabba l-fatt li ovvjament ħeġġiġhom iktar li jistudjaw Malta fil-waqt li taffi kemm l-ispejjeż għalihom u kemm anke fuq il-ġenituri tagħhom.